68 student u studenta fl-età bejn is-6 snin u 16-il sena ġew premjati għal ħiliet kreattivi f'kompetizzjonijiet tal-arti u tal-kitba, tal-poeżija u komponimenti li ġew organizzati fl-iskejjel waqt is-16 jum ta' attiviżmu kontra l-vjolenza domestika. It-tema Għandna ħolma futur mingħajr vjolenza. Ir-rebbieħ għall-aħjar xogħlijiet f'diversi kategoriji intażlu minn ġurija l kull kategorija. Dr. Lidia Abela flimkien ma' segretarju parlamentari Rebecca Buttigieg u l-kummissarju Samantha Pace Gazan ippremjaw lir-rebbieħ għat-talent u l-impenn tagħhom f'din il-kompetizzjoni. Permezz tagħha esprimew l-importanza dwar relazzjonijiet b'saħħithom mibnija fuq l-imħabba u fuq ir-rispett. Nemmel illi huwa importanti ħafna illi la darba nitkellmu fuq futur mingħajr vjolenza, importanti li ninvolvu tfal u l-żgħażagħ tagħna u illi ngħallmuhom u nibnu fihom il-valur u r-rispett u r-relazzjonijiet tagħna għandhom ikunu mibnija fuq dawn il-valuri tant u tant importanti. Is-segretarju parlamentari Rebecca Buttigieg qalet li kull min ħasem fil-kompetizzjoni għandu jkun għal ħajtu ambaxxatur kontra l-vjolenza domestika u favur relazzjonijiet intimi mibnija fuq ir-rispett. Il-kummissarju Samantha Pace Gazan qalet il-kompetizzjoni kienet parti mill-bosta inizjattivi illi saru mill-Kummissjoni biex tqajjem għarfien akbar li l-vjolenza domestika mhix aċċettabbli fl-ebda ċirkostanza. Nafu li tfal jistgħu jesperjenzaw il-vjolenza domestika fid-djar tagħhom u allura permezz ta' din il-kampanja imma wkoll permezz ta' din il-kompetizzjoni kreattiva rajna li nagħtu l-opportunità li tfal jirriflettu fuq dak li huwa aċċettabbli u dak mhuwiex imma wkoll anke li jesprimu ruhom dwar realtajiet differenti li jista' jkun qegħdin jaffaċċjaw. Temmettejt li permezz tal-arti u l-kreattività it-tfal jingħataw spazju biex jesprimu ruhom u jirriflettu fuq l-esperjenzi u realtajiet li jistgħu jaffaċċjaw.